Investiment pubbliku bilan li tkompli l-mixja l-ugwaljanza, Binja fil-Belt se tinbidel f'ċentru għall-komunità LGBTIQ+ sabiex fija jiltaqgħu, jinteraġixxu u jappoġġjaw lil xulxin waqt li jikkontribwixxu għal soċjetà iktar koerenti u inklusiva. Minn barra dan se jingħataw ukoll servizzi marbuta mas-saħħa, kemm mentali u anke fiżika, u se jingħataw ukoll appoġġ għall familji b'sessjonijiet ta' informazzjoni lill ġenituri sabiex jifhmu aktar u jaċċettaw l-identità ta' wliedhom. Milli ħajkun hemm faċilitajiet ta' tibdil showers u toilets li anka tista' tiġi aċċessata mill-komunità LGBTIQ, speċjalment fi żminijiet fejn pereżempju bħal Pride in-nies ikunu jridu jiġbidlu imma min-naħa tal-familja forsi jkunu għadhom ma lesti mhux jaċċettaw it-tfal tagħhom allura jkollhom spazju sigur. Il-Ministru għall-Artijiet u l-Implementazzjoni tal-Programm Elettorali Stefan Pardi għalli l-valuri ta' Binja ma jiġix determinat biss mill-aspett finanzjarju iżda jistriħu wkoll mill-użu li jsir minna. Għal li għalhekk huwa perswas li dan it-trasferiment mhux biss ser ikun ta' kontribut għall komunità LGBTIQ+ iżda wkoll għas-soċjetà in ġenerali. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u r-Riformi Rebecca Buttigieg qalet li ċ-ċentru ser ikun ħolqa oħra f'katina li għandha tkompli tqarreb lill-komunità LGBTIQ+ lejn l-ugwaljanza u s-saħħaħ ir-rispett ta' drittijiet tal-bniedem għal persuni queer. Li għażidet tajt li għalkemm fl-aħħar 10 snin saru passi kbar f'dan il-qasam tant li Malta 9 sena ikklassifikat fl-ewwel post fl-Indiċi Ewropej dwar l-ugwaljanza għadhom jippersistu ċerti preġudizzji u diskriminazzjoni kontra l-persuni LGBTIQ+. Servizzi ta' appoġġ, servizzi ta' counseling, servizzi ta' saħħa li jingħataw mill-Istat u anke minn NGOs li jaħdmu dan is-settur bil-għannu nipprovdu refuġju għal din il-komunità u nassiguraw li d-drittijiet ta' kulħadd jiġu rispettati. Funzjoni oħra importanti ta' dan iċ-ċentru hija li jippromovi l-ugwaljanza b'kampanji ta' għarfien u edukazzjoni sabiex iġib bidla l-aħjar fil-mentalitajiet stereotipiċi li għadhom jippersistu fil-waqt li jagħtu aċċess għal riżorsi u opportunitajiet ta' tagħlim fost oħrajn b'librerija speċjalizzata.